L-Uffiċċju tal-Ombudsman is-sena li għaddiet irċieva 528 ilment, żieda ta' 22% fuq is-sena 2022. L-imħallef emeritu Joseph Zammit McKeon li f'Marzu tas-sena l-oħra ġie elett b'vot unanimu tal-Parlament bħala raba' Ombudsman parlamentari qal lil TVM News li fl-ewwel sena tiegħu ħadem biex l-Uffiċċju tal-Ombudsman jilħaq lin-nies kemm jista' jkun. Aktar minn nofs il-każijiet ġew investigati direttament mill-Ombudsman parlamentari nnifsu. 92 każ għaddew għand il-Kummissarju għall-Ambjent u l-Ippjanar. Il-Kummissarju għas-Saħħa investiga 91 każ, waqt li l-Kummissarju għall-Edukazzjoni indirizza 51 każ. Il-każijiet kienu jvarjaw mill-kwistjoni tal-siġġijiet fi spazji pubbliċi għal promozzjonijiet tal-edukaturi fost oħrajn. Jiena kelli żieda ta' 56%. Fuq il-każijiet tiegħi 294 fit-2023. Aħna dis-sena sal-lum qed ngħid, ħaġa li mhix fir-rapport għax ma teffettwax it-23, aħna għandna tħol sissa ta' 291 każ sal-lum. Jiena dalgħodu iffirmajt 3 każi tas-saħħa. L-imħallef emeritu Zammit McKeon qal l-Uffiċċju tal-Ombudsman intervjena fuq inizjattiva tiegħu stess f'każi li ma rċeviex ilment dwarhom. Kemm kellna nies li inqabdu ġo appartamenti tal-gvern u m'għandhomx aċċessibilità għax qed isiru xogħlijiet idumu. Kemm għandna minnhom? U intervenejna fihom. Dak l-importanti jien li kulħadd jirċievi trattament tajjeb u ugwali mill-amministrazzjoni pubblika. L-Uffiċċju tal-Ombudsman intervjena wkoll fil-każ tal-marki tal-eżamijiet tal-istudenti u fil-kwistjoni tal-infermiera. L-imħallef emeritu Zammit McKeon irrimarka li skont l-att tal-Ombudsman jistħarreġ jagħmel rakkomandazzjonijiet fuq in-nuqqasijiet fl-amministrazzjoni pubblika. Qal li parti kbira mir-rakkomandazzjonijiet tiegħu jiġu implementati. Spjega li meta dan ma jseħħx il-liġi tagħti jissaħħa lill-Ombudsman li jmur għand il-Prim Ministru u wara għand il-Parlament. Is-sena li għaddiet kien hemm 16 rapport tal-Ombudsman, 30% li spiċċaw quddiem il-Parlament minħabba li ma ġewx implementati. Ir-rapport annwali jinkludi wkoll ir-rapporti annwali ta' 3 kummissarji fih dan l-Uffiċċju tal-Ombudsman għas-saħħa, l-edukazzjoni u l-ambjent u l-ippjanar.